Bħallum 25 sena fil-31 ta' Diċembru tal-1999 deċiżjoni li ħasdet lid-dinja. Il-President ta' wieħed mill-akbar pajjiżi fid-dinja, Boris Yeltsin ta' Russja, kien se jirreżenja. Minkejja li Yeltsin kien dejjem qal li se jagħmel it-terminu tiegħu bħala President, dawwar femtu u telaq mitmun tal-pajjiż. L-analista tax-xena internazzjonali Brandon Zarafa spjega ma' TVM News x'wassal għal din l-irtirata. Boris Yeltsin kellu problemi ta' saħħa, kien jixrob ħafna. Tantu hekk illi f'avvenimenti u anke uffiċjali niftakru illi kien iġib ruħu b'mod li ħafna kienu jaraw li ma kienx jieraħ. Kien joqgħod jisfen pereżempju u affarijiet simili, imma wkoll kellek il-bidu ta' oppożizzjoni għal Boris Yeltsin. Dakinhar Boris Yeltsin ħalla irriedni fidejn persuna oħra, Vladimir Putin, li fi kliem Dr. Zarafa qal li ħallet il-frott tal-partit għaliex inneutralizzat kull oppożizzjoni u l-partit baqa' jirbaħ elezzjoni wara oħra. Għal daqstant it-tim ta' wara Boris Yeltsin illi ħassew illi ridu jażlu suċċessur għal Yeltsin sabiex ikun jista' jiġġieled il din l-oppożizzjoni. Is-suċċessur kien Putin u wara li nħatar Putin f'karigi għoljin, Boris Yeltsin kważi xxokkja lin-nazzjon meta kien iddeċieda li ħajitlaq mill-kariga u jħallija fidej Putin. Nistgħu ngħidu li kienet strateġija li ħadmet għaliex imbagħad Putin u l-partit tiegħu baqgħu jirbħu elezzjoni wara elezzjoni. 25 sena ilu meta Yeltsin ħalla kollox fidejn Putin, qallu quddiem kulħadd ħu ħsieb lir-Russja. Qal li dinja suġġettiva kif l-ewwel ħaġa li għamel Putin malli ħafidu tmexxija 25 sena ilu kien li juri lil kulħadd fosthom l-aqwa nies fil-pajjiż illi l-poter issa jinsab kollu fidu. L-ewwel pass naħseb jien sinifikanti ta' Putin kien illi kien sejjaħ lill-oligarki Russi kollha fil-Kremlin u kien qallhom b'mod ċar illi issa l-affarijiet kienu ser jinbidlu u li he was the boss. Jiġifieri fej qabel Putin l-oligarks ġewwa Russja kellhom ammont sinifikanti ta' saħħa u kien ser jikkrea sistema ġdida fejn is-saħħa kollha kważi tkun għandu. Dr. Zarafa qal li Putin b'differenza minn Yeltsin qatt ma aċċetta l-waqgħa tal-Unjoni Sovjetika u l-azzjonijiet tiegħu fil-preżent qal jikkonfermaw dan. Semma l-espansjoni li għamlet ir-Russja u li dan juri li Putin kemm bl-azzjonijiet passati iżda anke b'dawk preżenti irid juri li l-Imperu Russu reġa' fuq saqajh.